Sigħat biss wara li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista informat bil-miktub lill-Prim Ministru Robert Abela li ma tara l-ebda ħtieġa li tkun ikkonsultata dwar il-ħatra ta' persuna bħala regolatur tal-iskema tal-passaporti, Robert Abela baqa' jwebbes rasu li hu se jibqa' għaddej b'din l-iskema akkosta kollox. Fl-istqarrija tal-Partit Nazzjonalista firmata mill-kap tal-Oppożizzjoni u kelliem għall-Ġustizzja u l-Governanza Tajba Adrian Delija u mill-kelliem tal-Oppożizzjoni dwar ir-riformi fis-servizz pubbliku, iċ-ċittadinanza u s-simplifikazzjoni tal-proċessi, Karel Aquilina, l-Oppożizzjoni Nazzjonalista qalet li din l-iskema għandha titneħħal kollox, iżda Robert Abela jidher li se jibqa' għaddej bla ma jagħti każ ħadd. Ġewwa ġibtek li le, l-intenzjonijiet mhumiex li l-programm jiġi mneħħi. Abela qed imur kontra dak li insista dwaru d-Deputat Prim Ministru Chris Fern ftit tal-ġimgħa ilu waqt il-kampanja tiegħu għat-tmexxija tal-Kap tal-Partit Laburista meta wieħed kemm il-darba li jwaqqaf din l-iskema. Robert Abela kien qed iwieġeb għal mistoqsijiet mill-ġurnalisti li kienu preżenti għal żjara li għamel fil-Millennium Stand u fit-training grounds tal-MFA fejn ma setax jonqos il-ġurnalisti preżenti kważi kollha staqsew lill-Prim Ministru dwar il-fatt li l-predeċessur tiegħu Joseph Muscat issa jrid imexxi proġett li jinvolvi plejers żgħażagħ tal-futbol. Iżda għal dawn il-mistoqsijiet il-Prim Ministru kien assolutament skomdu jwieġeb u qal li ma jindaħalx fix-xogħol tal-MFA u li sal-lum qatt m'hemm l-ebda deċiżjoni dwar ir-rwol tal-Gvern f'dan il-proġett. Jiena ma nidħolx fid-deċiżjonijiet li jispettaw lil Malta Football Association, dak huma deċiżjonijiet li tittoħodhom l-MFA u naturalment bħala Gvern ma nistgħux nindaħlu f'dawk it-tip ta' deċiżjonijiet. Sal-lum qatt m'hemm ebda deċiżjoni dwar dan is-suġġett. Wara li fl-aħħar jiem kien hawn ngħidut persistenti li l-Gvern se joħroġ fondi mill-beħ tal-passaporti għall proġett ta' Muscat, Abela hawn ukoll ma rridx jikkumenta. Tiċħat jew tikkonferma li fondi mill-iskema tal-beħ tal-passaporti se jintużaw għal dan il-proġett tal-futbol li semmew il-kollegi sħab? Naħseb għadni kif ġejt mistoqsi dwarha, sa issa qatt m'hemm ebda deċiżjoni finali meħuda. Intant mistoqsi dwar l-involviment ta' Joseph Muscat fil-proġett tal-futbol, il-President tal-MFA Bjorn Vassallo qal li l-MFA fl-istatut tagħha tgħid li ma jistax ikun hemm membri parlamentari fuq il-bordijiet tagħha. Fir-regolamentazzjoni tagħna għandna fl-istatut li ħadd jista' jkun fil-ġurisdizzjoni tal-Malta Football Association jkun parti mill-Parlament, membru tal-Parlament, u allura ġela darba il-Prim Ministru xenti għadu parti mill-Parlament laqas jagħmel niddiskuti dawn it-tip ta' affarijiet. Muscat kien uża propju l-aħħar messaġġ tiegħu lin-nazzjon biex iħabbar li wara r-riżenja tiegħu kien se jinvolvi ruħu fi proġett sportiv.